Insemmilkom minn ġewwa Tel Aviv l-Iżrael l-għada tat-tieni semi-finali tal-Eurovision Song Contest, semi-finali ferm kumbattut ħafna kif tħabbru l-10 finalisti. Malta kienet l-aħħar pajjiż imsejħa bħala il-finalista tal-Eurovision Song Contest, kienet xena ta' taqtigħ il-qalb, jiġifieri l-kameras kienu anke fuq Michela u l-fans Maltin u ovvjament kibret anke l-ispettattiva s-sala tajjat Malta, ovvjament kien hemm mstennija kbira li Malta tagħmilha serata finali u hekk fil-fatt ġara. Irrid ngħid li minn informazzjoni li kiseb anke One News permezz anke tal-European Broadcasting Union, l-organizzaturi ewlenin ta' dan il-festival, kien hemm biss punt jifret minn ġie fl-10 post u fil-11 post, ma jfissirx li Malta li ġiet imsejħa bħala l-10 finalista spiċċat fl-10 post. Dawn jitilgħu blamment ovvjament ir-riżultati ta' kif Malta marret fit-tieni semifinali joħorġu propju wara s-serata ta' għada fil-għaxija tal-finali, ovvjament biex ma jkunx hemm influenza fuq il-riżultat finali. Insegwu ir-reazzjoni ta' Michela hekk kif kwalifikat propju ġossala fil-Green Room. Malta ġiet imsejħa bħala l-aħħar finalista tal-Eurovision Song Contest. Naraw. The last country is Malta. Michela ta' wirja tajba ħafna fuq il-palku, hawnhekk se nkun qed insegwu silta qasira minn dak li rajna propju l-bieraħ min-naħa tat-tim Malti. Kienet xi ħaġa sabiħa ħafna, l-aspett viżiv kien verament sabiħ ħafna fuq it-televiżjoni. Insegwu lil Michela. Aħna, it-tim ta' One News, ħadna wkoll ir-reazzjoni ta' Michela wara li ikkwalifikat għas-serata finali. Naraw. Ħafna, ħalluna sal-aħħar, verħana ħafna, vera proud li Maltija u vera ħajqana Ovvjament l-avventura ta' Malta u d-delegazzjoni Maltija komplet illum wara nofsinhar fejn Malta kellha l-ewwel prova ġenerali, kien hemm xi ftit ta' sfidi tekniċi, kien hemm anke problemi fuq il-monitors ta' Michela ma setax tisma' il-backing track, iżda wara kollox ta' wirja tajba kollha l-ewwel prova u issa mstennija għal-lejla. Il-lejla it-tieni prova ġenerali hija importanti ħafna għaliex fiha tivvota l-ġurija. L-ġurija nfakkarkom li tot 50% tal-riżultat finali. Allura kollox jinsab li stessa għat-tieni prova ġenerali ta' Michela u ta' Malta. Se jkun naftuħ spettakolari ħafna anke mill-diversi kantanti Iżraeljani se jkunu jiftħu dan l-ispettaklu tal-64 edizzjoni tal-Eurovision Song Contest. Ovvjament nfakkarkom li Malta se tkun qed tiftaħ il-finali. Ġifieri Malta se tkun qed kanta fin-numru wieħed wara li l-bieraħ permezz ta' polza tlajna fl-ewwel nofs biex inkantaw, jiġifieri mill-numru wieħed san-numru 13, kollox hemm 26 pajjiż u Malta tpoġġiet fin-numru wieħed. Ovvjament ħafna diversi nies u ġurnalista qalu mhijiex il-pożizzjoni ideali li tiftaħ il-festival, iżda Malta din hija xi ħaġa ġdida għaliha fil-finali. Qatt ma ftaħna finali, ġieli ftaħna semifinali lura fl-2014 permezz tal-grupp Firelight. L-ewwel darba Malta permezz ta' Michela se tkun qed tiftaħ il-finali tal-Eurovision Song Contest. Aħna nawguraw lit-tim Malti propju anke għal għada s-serata finali. Jiena Edward Montebello minn ġewwa Tel Aviv ngħaddi l-linja lura lejn l-istudio. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.